Michael Raymond Ċeberras ta' 31 sena baqa' jinżamm arrestat wara li ġie akkużat b'diversi serqiet fraħal ġdid. Ir-raġel li huwa mwieled l-Ingilterra ġie mixli li f'nofs Novembru seraq is-somma ta' kważi €240 minn bot ta' donazzjonijiet b'risq l-Inspire Malta. Huwa ġie akkużat ukoll li aktar kmieni dan ix-xahar ikkommetta serqa oħra li tammonta għal €70. Ċeberras ġie akkużat ukoll li huwa riċediv. Huwa wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-avukat tal-akkużat spjega li l-imputat mar l-isptar Monte Carmeli minn jeddu biex ikun jista' jibda l-programm ta' droga. Fil-qorti l-akkużat skuża ruħu ma' ommu u oħtu li kienu preżenti fl-awla. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha l-qorti preżeduta mill-Maġistrat Marcien Farrugia iddikjarat li qabel tingħata s-sentenza ikun xieraq li jinħareġ rapport ta' qabel ma tingħata s-sentenza mill-uffiċjal tal-probation. L-Ispettur Antonello Magri mexxa l-prosekuzzjoni. Christian Bonello ta' 47 sena u ibnu Anderton Bonello ta' 20 sena baħaw jinżammu arrestati wara l-ġew akkużati li nhar il-ġimgħa fit-triq it-tifkira fraħal ġdid poġġew il-ħajja ta' raġel f'periklu u kkoġunawlu ġrieħi gravi. Iż-żewġ akkużati wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom u talbu għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni spjegat li minħabba li għad fadal ħafna nies biex jiġdu, inkluż is-sieħba ta' Christian Bonello, hemm il-biża li jkun hemm intralġ ta' provi. Min-naħa tiegħu l-avukat tal-akkużati spjega li minn informazzjoni li tawh iż-żewġ akkużati dan il-każ kien wieħed ta' self-defense. Wara li semat is-sottomissjonijiet kollha l-qorti preżeduta mill-Maġistrat Marcien Farrugia ċaħdet it-talba għal libertà proviżorja għax għad trid tinstema' x-xhieda ta' diversi persuni pajżana. Frankie Buġejja ta' 39 sena ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li wieġeb ħati fuq akkużi ta' serq ta' diversi oġġetti. Fil-qorti nstema li l-akkużat li joqgħod il-mellieħa seraq television u DVD player. Huwa kien mixli li seraq makkinarju tal-kostruzzjoni. Buġejja ġie akkużat ukoll li kien irċediv. L-akkużat wieġeb ħati għall-akkużi ta' serq filwaqt li wieġeb mhux ħati tal-akkuża li huwa riċediv minħabba l-fatt li l-akkużat qal li kien hemm appell fuq din is-sentenza preċedenti. Permezz tal-avukat tiegħu l-akkużat talab ukoll għal ħelsien mill-arrest. L-avukat tal-akkużat spjega wkoll li l-akkużat kien se jibda programm ta' droga f'Jannar li ġej. Il-Maġistrat Marcien Farrugia tat il-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' €3,000. 3 żgħażagħ ingħataw il-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara li wieġbu ħati għal akkużi ta' attentat ta' serq. Addison Farrugia ta' 17-il sena, Lee Formosa ta' 18-il sena u Brandon Kassar ta' 19-il sena ġew akkużati li daħlu ġewwa proprjetà ta' dwana u allegatament pruvaw jiżgassaw il-bieb. Iż-żagħżugħ ta' 17-il sena waħdu ġie akkużat ukoll li saq vettura mingħajr liċenzja tas-sewqan, mingħajr ma kien kopert polza tal-assigurazzjoni u mingħajr liċenzja ta' ċirkulazzjoni, filwaqt li kien fil-possess ta' traċċi tal-pjanta kannabis. Minħa tiegħu l-avukat ta' Farrugia spjega li l-klijent tiegħu qed jammetti għall-akkużi kollha ħlief għal akkuża li saq vettura mingħajr ma kien kopert polza tal-assigurazzjoni. Huwa spjega li fis-seduta li jmiss se jkun qed jippreżenta d-dokumenti kollha neċessarji dwar din l-akkuża. Iż-żgħażagħ talbu wkoll għal ħelsien mill-arrest li ma talba ma sabet l-ebda oġġezzjoni mill-prosekuzzjoni. Missirijiet it-tlet żgħażagħ daħlu bħala terzi garanti. Il-Maġistrat tal-Assa Marcien Farrugia tat il-ħelsien mill-arrest lil Addison Farrugia fuq garanzija ta' €10,000 filwaqt li Lee Formosa u Brandon Kassar ingħataw il-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' €7,000. Huma jridu jiffirmaw fl-assa tal-Pulizija u ma jistgħux joħorġu mid-dar matul il-lejl. L-avukati Matthew Xwiereb, Lennox Vella u Jonathan Abela dieru għall-akkużati filwaqt li l-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Sara Kathleen Zerafa.